L-Awditur Ġenerali Charles De Guara ppreżenta lill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia ir-rapport annwali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika fuq il-ħidma tal-Gvern Lokali matul is-sena 2023. Qal li kienu 57 kunsill lokali, 6 kunsilli reġjonali u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali li sottomettew il-kontijiet finanzjarji tagħhom. F'dan il-kuntest, l-Awditur Ġenerali appella lill-awtoritajiet biex jissottomettu l-kontijiet finanzjarji tagħhom fil-ħin skont il-liġi u argumenta li m'għandix tibqa' tiġi aċċettata li dawn ma jintbatux. Fis-stqarrija, l-Awditur Ġenerali saħaq fuq l-importanza ta' kollaborazzjoni kollettiva li mhux biss tkompli ssaħħaħ il-komunitajiet lokali imma wkoll tippromovi governanza tajba. Qal li mhux kull kunsill ta' l-impens tiegħu u kollabora bl-aħjar mod possibbli mal-awdituri tal-Gvern Lokali. Is-Sur De Guara qal li dan issarraf dewmien biex jiġi finalizzat l-awditjar rispettiv. Semma wkoll li f'eżerċizzju mwettaq mill-NAO fuq il-Kunsill Lokali tal-Qala spikka nuqqas ta' konformità mar-regolamenti tal-akwist. L-awditur sab nuqqasijiet dwar safar barra mill-pajjiż u kien hemm nuqqasijiet ukoll dwar ir-regolamenti tal-akwist fejn ħafna drabi il-Kunsill irrikorra għal direct orders. Is-Sur De Guara semma wkoll il-Kunsill Lokali ta' Swieqi qal li dan ma kollaborax mod xieraq mal-awdituri dwar nuqqasijiet li kienu identifikati waqt l-awditjar. U qal li dan jindika sens ta' responsabilità mill-Kunsill biex jaġixxi fuq nuqqasijiet identifikati, xi ħaġa li l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali iqisha bħala inaċċettabbli. Sostna li b'eċċezzjoni ta' Kunsill Lokali wieħed, il-kunsilli kollha wieġbu mill-miktub għan nuqqasijiet identifikati. Fir-rapport tiegħu indika wkoll il-qagħda finanzjarja ta' numru ta' kunsilli marret mill-ħażin għall-agħar. Esprima tħassib dwar kif il-kunsilli tal-Kalkara, ix-Xajra u l-Kunsill Reġjonali tal-Lvant ma kellhomx biżżejjed riservi biex ikopru l-isbilanċ finanzjarju tagħhom. Qis il-qagħda finanzjarja negattiva tagħhom bħala inaċċettabbli u appella biex tittieħed azzjoni immedjata. L-Awditur De Guara temm jgħid li huwa naċċettabbli kif ammont sostanzjali ta' nuqqasijiet jibqgħu jirrepetu ruhom sena wara oħra, fosthom nuqqasijiet ta' pjanar finanzjarju effettiv.